Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien in-nisa telqu malajr minn ħdejn il-qabar, kollhom biża' u ferħ kbir, u marru jiġru jagħtu l-aħbar lid-dixxipli tiegħu. U ara iltaqa' magħhom Ġesu qalilhom is-sliem għalikom. Huma resqu lejh, qabdulu riġlejh u nxteħtu qudiemu. Imbagħad Ġesu qalilhom tibżgħu xejn. Morru wasslu l-aħbar lil ħuti biex jitilqu lejn il-Galilija lili jarawni hemmhekk. Huma sejrin xi ħut mill-Ases marru l-belt għand il-qassessin il-kbar u tawhom l-aħbar ta' kull ma kien ġara. Dawn inġabru flimkien max-xjuħ, ftehmu bejniethom u taw lis-suldati kemm xa flus ġmiela u qalulhom ejdu hekk. Ġew id-dixxipli tiegħu bil-lejl u serquh waqt li konna reqdin. U jekk il-gvernatur jisma' b'dan, aħna inġaluh jemmen u lilkom neħilsukom minn kull inkwiet. Dawn ħadu l-flus u għamlu kif qalulhom, u din il-biċċa xterdet hekk fost il-lut sal-ġurnata tal-lum. Il-kelma tal-mulej. Kemm xa flus ġmiela. Dan kien li l-qassisin il-kbar u x-xjuħ taw lil-qases biex jivvintaw storja ħajamlu cover-up, ħajattu il-ġrajja tal-qawmien ta' Ġesu. Il-ġrajja tal-qawmini fil-fatt ġrajja fundamentali għall-fidi tagħna. U naraw kif toħloq reazzjonijiet differenti hawnhekk għandna l-kuntrast tal-Evanġelju bejn dawk li kienu qalbhom magħluqa, anzi kif juri l-Evanġelju qalb korrotta. U dawk li kellhom qalb miftuħa u aċċettaw u laqgħu lil Kristu ħaj. Minn banda għandek dawn il-qassisin il-kbar u x-xjuħ li mhux biss qabel ma nqatel Ġesu ivvintaw ħafna affarijiet fuqu u kull xorta ta' inġustizzji biex iwasslu ħal-mewt tas-salib. Imissa wara illi Ġesu qam il-mewt, jivvintaw ukoll storja biex jagħtu din il-ġrajja. Għax kellhom qalbhom magħluqa u moħħhom ukoll magħluq, u mhux biss kif turi din il-ġrajja kellhom ukoll qalb korrotta. Lil dawn l-qases jagħtuhom kemm xa flus biex jivvintaw storja li turi kif il-qawmien ta' Ġesu joħloq konfużjoni fost dawk li għandhom qalb magħluqa jew qalb korrotta. Tantu hekk li jekk tara din l-istorja li vvintaw, jgħidulhom ejdu ġew id-dixxipli tiegħu meta konna reqdin u serqu il-ġisem ta' Ġesu. Jekk kienu reqdin ma jafux min ġie. Jekk kienu qases hemmhekk security, kif kienu reqdin? U suppost mhux kemm xa flus tawhom jekk vera kienu reqdin, imma tawhom charge jew issospendewhom għax id-dmir tagħhom kien jekk huma qases li jkunu mqajmin. Biex tara kif il-ġrajja tal-qawmien toħloq konfużjoni fost dawk li għandhom qalbhom magħluqa jew bħalma naraw hawn qalb korrotta li proprju ma tridx taf bil-verità imma trid tkompli twebbes rasek dak li hu ħażin, mazza fil-ħażen. U għandna l-kuntrast hawnhekk ma' dawn il-nisa li marru
l-ewwel fejn il-qabar ta' Ġesu ma marrux għax se jaraw ħaj hemmhekk imma proprju biex iqimu il-ġisem tiegħu mejjed u jirċievu din l-aħbar li tnissel f'qalbhom ferħ u fl-istess waqt tissel hekk din ċertu biża' li x'qed jiġri. Imbagħad jiltaqgħu ma' Ġesu. U Ġesu għax kellhom qalb miftuħ għalih jimlilhom qalbhom bil-ferħ u bil-paċi tiegħu u jagħtihom dik l-enerġija biex huma jkunu mhux biss li jgawdu minn din il-ġrajja tal-qawmien tiegħu ma jħabbruha lill-oħrajn, iwassruha lill-oħrajn u jwassruha tassew b'ferħ kbir. Aħna naraw dan il-kontrast nitolbu mwelej il-grazzja li aħna jkollna qalb miftuħ għalih, li jippurifikana ma jħallinix f'qalb magħluqa jew qalb korrotta li lilu tfittex li teliminah. Imma qalb miftuħ għalih għall-ġrajja tal-qawmien tiegħu, għall-Kristu li huwa ħaj biex fina wkoll inissel tassew il-paċi u l-ferħ tiegħu jagħmel minna wkoll dawk li nxandru din l-aħbar mal-oħrajn.